Nar il-ħamis liġej se s-sir ċeremonja tal-ġurament tal, tal ħatra li se t-wassal biex il-notara Mirjam Spiteri De Bono s-sir il-ħdax il-President ta' Republika. Dan wara l-Parlament t-vota b-mot unani il-nomina taħħa wara li reformi kostuzjonali min aministrazzjoni amministrazjoni kienu jasijġu li kunem bil-fors bil-tasawċ terzi mill-lola istuzjoni tal-pajis. Dakinar tal-ħatra l-istazzjon 1 se jxandar programm speċjali imtella mill-Kamra tal ahbarijiet ta' One B'intervisti esklusivi maħbib u oħrajn l ħadmu fil-qrib ras nutara De Debono. Tkellimna mal prezentatriċi tal-istess programm Antoinette Falzon, dwar se jkunu jistennu li jaraw it-telespettaturi tagħna l ħamis mit min jawna f sen kunu edin inwaslu xandira diretta ta' dakollu li sejkun etiġri fjum il-ħatra tal 11 il-Presidenta Republika ta' Malta, mill-studio u zaunek fl ma' panels differenti ser niddiskutu diskutu dakollu li kunemma deħu ser intervisti esklusivi ma' persuni kem hadmu mil -qrib, debonu, li kem ħadmu mill-qrib ma' notara Mirjam Spiteri da' kif kifu kolli li huma ħbib taħħa personali. Bla dubju ħajkun program interessanti ħafna li xkifet sej wassal da' kollu li sejkun et jiġri minn filodu sa' kem unbati li president ta' Republika il-ġdida ta' fil-palazz ta' San Anton dan il-program speċjali se jibda l-ħabta ta' 8.9 ta' u se jinkludi fost l-oħrajn il-qoddisa solenni mil-Konkatedral ta' San il-ġurament tal l-ħattra fil-palazz ta' fil Gran u anke l-ewel diskors ta' Spiteri De Bono kap tal-Istat Malti.